Nhar it-tnejn li ġej jalqu nomini għal dawk li jridu jikkontestaw bħala kandidati għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, nomini li qed jintlaqgħu online jew fl-uffiċini tal-Kummissjoni. Il-kandidati li jmorru japplikaw fiżikament fl-uffiċċji tal-Kummissjoni fil-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar jew ir-Rabat Għawdex iridu jippreżentaw il-karta tal-identità u l-parti ta' fuq tal-formola tan-nomina. Il-Kummissjoni Elettorali fi stqarrija ħabbret ukoll li l-Pulizija bdew qasmu d-dokumenti tal-vot mis-Sibt filgħodu. It-qassim ser isir kuljum bejn it-8 ta' filgħodu s-sija ta' wara nofsinhar u bejn it-3 u d-9 ta' filgħaxija sa nhar il-ġimgħa 10 jew is-Sibt 11 ta' Mejju skont id-distretti elettorali. Biex jingħataw id-dokumenti fid-dar irid ikun hemm xi persuna responsabbli li ma tkunx taħt is-16-il sena biex tirċievi u tiffirma d-dokumenti tal-votazzjoni. Dokumenti li din id-darba qed jitqasmu mill-Pulizija bl-użu ta' app fuq it-telefon ċellulari. Intant il-kumpanija KM Malta Airlines ħabbret titjiriet u rati speċjali għal votanti li jridu jivvotaw fl-elezzjonijiet tal-MPs u tal-Kunsilli Lokali fit-8 ta' Ġunju. Il-votanti eligibbli jistgħu jibbenefikaw minn prezz speċjali ta' €90 bir-ritorn. Din l-offerta hija disponibbli għall vjaġġar bejn is-27 ta' Mejju u l-14 ta' Ġunju. Bl-ewwel data tar-ritorn barra minn Malta tkun l-ewwel ta' Ġunju u d-data finali tal-vjaġġar lejn Malta tkun it-8 ta' Ġunju. Tfal taħt is-sentejn jistgħu jivvjaġġaw bi ħlas ta' €9.